Brexit ġabet magħha kwistjonijiet diplomatiċi li jridu jiġu riżolti. Fosthom meta se jiskatta artiklu 50 ta' Trattat ta' Lisbona biex ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea uffiċjalment. Iżda hemm implikazzjonijiet politiċi kruċjali li qed jiġu ignorati. Esprima dan id-diżappunt il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kumment li ta' dieħel għall-Kunsill Ewropew. Muscat saħaq li fid-dawl tal-ikbar kriżi politika li qed taffaċċja l-Unjoni Ewropea mit-twelid tagħha, il-mexxejja qed jintilfu f'diskussjoni teknika iktar milli politika. Li rridu nagħmlu huwa li jkollna diskussjoni politika. X'ikkawża dan kollu għax naħseb il-motivazzjonijiet tal-persuni li vvutaw biex il-Renju Unit jitlaq mill-Unjoni Ewropea mhumiex motivazzjonijiet li qegħdin biss fl-Ingilterra ma huma motivazzjonijiet li qegħdin fil-pajjiżi kollha Ewropej. Muscat tagħmilha ċara li tluq ta' pajjiż wieħed mill-Unjoni Ewropea tista' tkun interpretata bħala deċiżjoni individwali tal-pajjiż. Iżda jekk iktar pajjiżi jieħdu dik it-triq m'hemm l-ebda interpretazzjoni oħra ħlief li l-Unjoni Ewropea qed tfalli liċ-ċittadini tagħha. And the major issue that this is a Europe that people are feeling increasingly estranged from and that it is in our duty that we take action. Għamela ċara li kwalunkwe negozjati li jsiru mar-Renju Unit iridu joffru inqas vantaġġi minn sħubija fl-Unjoni Ewropea. Fid-dawn il-Presidenza Ewropea tar-Renju Unit kienet skedata li tibda wara s-sitt xhur ta' Malta, id-deċiżjoni li se tittieħed dwar min se joħdilha posta taf tħalli impatt dirett fuq pajjiżna. Il-Presidenza mistennija tkun diskussa waqt il-Kunsill Ewropew, iżda l-Prim Ministru diġà għamel il-pożizzjoni ta' Malta ċara. M'għandna bħalissa l-ebda notifika uffiċjali nerġa' nirrepeti li aħna l-pożizzjoni favorita tagħna hija li l-Estonjani jidħlu 6 xhur qabel, kemm il-darba ma jkunx hemm ftehim dwar dan, issa jkun hemm option oħra li nieħdu 3 xhur aħna u 3 xhur min-naħa tal-Estonja.